Tul dawn l-aħħar snin id-dilettanti tal-Karnival kienu mweda għal diversi drabi post adekwat fejn jistgħu jaħdmu l-karrijiet tagħhom. Il-proġett tal-Villagġġ tal-Karnival jidher li ntlaqa' sew mid-Dilettanti. Tkellimna ma' segretarju tal-għaqda parteċipanti tal-Karnival, Brian Bonnici. Aħbar sabiħ ħafna fil-fatt aħna bħala għaqda parteċipanti jenna naħdmu nagħmlu l-proposti tagħna. U nistgħu ngħidu hekk illi fl-aħħar din il-ħolma nistennew illi titwettaq illa għaliex sfortunatament ilna niġu mgħoddijin bi żmien 25 sena. Għad-dilettanti tal-Karnival il-proġett huwa essenzjali għaliex fihom jistgħu jaħdmu l-karrijiet mill-bidu sal-aħħar f'post wieħed u fil-kumdità kollha. Bżonnu ħafna għax mħażem m'għandniex sura dan noħorġuh biċċa u niġu biex naqdu narmawh għandna 15 ġifieri l-idea tajba. Li kun qed tarma tipprova xi ħaġa taqbad u tipprovahha mhux imbagħad fl-aħħar tittoqgħod iżżarma ma jaqbillekx hawnhekk imullek xi ħaġa li hemm itkissi li jkollok fl-aħħar. Għax biex toħroġ minn bib ta' 7 bidu nofs ma naħsibx li ċajta. Il-proġett tal-Villagġġ tal-Karnival propost mill-Gvern ser jakkomoda fih mużew li fih jistgħu jiġu preservati biċċiet minn karrijiet tal-Karnival. Aħbar grandjuża għalina, vera li jenna tant nistennew. Fil-moment aħna ċ-ċokon li qegħdin ma tantx nistgħu nippreservaw xogħol milli jkollna minn sena għal sena. U allura naħseb jiena l-mużew jgħin biex dawn l-affarijiet kollha jiġu preservati u x-xogħol tad-dilettanti Maltin jiġi jitġgħu aktar. Dan il-proġett ser jgħin ukoll il-kumpaniji li jorganizzaw l-isfin fil-Karnival. Permezz ta' dan il-proġett ser ikollhom aktar spazju fejn jistgħu jippreparaw is-sfin u jħitu l-kostumi. Dejjem konna limitati fejn nippraktissjaw rehearsals għas-sfin. Dejjem limitati konna, ġifieri meta jiżdiedu spazji bħal dawn ovvjament jgħinuna.